Il-kumpanija tal-gaming Betson issieħbet ma' laqda saġġar sabiex din laqda tħawwel mal-miljun siġra madwar Malta u Għawdex. Il-kumpanija Betson li hija l-ewwel kumpanija fis-settur tal-gaming li ssieħbet f'din l-inizjattiva għażlet li minflok tagħti rigala l-miliet lill-impjegati tagħha tħawwel siġar fosthom arbuxelli sabiex tagħti sema fit-tisħiħ tal-ambjent b'mod sostenibbli f'Malta. One News tkellem ma' Christian Saliba, il-kap tal-finanzi tal-kumpanija, fejn spjegana l-ħsieb wara din l-inizjattiva li se tara l-Betson tħawwel siġra għal kull impjegat. Bħala ġest lill-pajjiżna, ovvjament ħassejna l-bżonn li nagħmlu xi ħaġa iktar mis-soltu. Dis-sena ddeċidejna nkunu innovattivi u ddeċidejna li nagħmlu dan il-proġett u tajna d-donazzjoni sabiħa li forsi bija nibnu nagħmlu daw is-siġar ma' Malta. Il-kumpanija li ilha 15-il sena topera f'Malta qalet li dan il-pass se jwassal biex jitjieb l-ambjent u l-klima f'Malta permezz tas-siġar li joffru arja friska u xenarju sabiħ. Iżda l-kumpanija tmur lil minn hekk. Fil-fatt, Christian Saliba spjegana miżuri oħra li qed tħaddem il-kumpanija Betson biex tkompli tħares l-ambjent. Kol ħadna miżura li pereżempju ma nużawx iktar plastik u nagħmlu anke fuq waste management u affarijiet hekk, ġifieri il-kultura barranija hija diġà orjentata fuq dawn l-affarijiet u peress li kumpanija barranija u aħna l-Maltin aħna wkoll qed insiru iktar konxi fuq dawn l-affarijiet qed tkun easy għalina biex nimplementaw dan miżuri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.